Il-kap nazzjonalista Adrian Delija qatt ma qabel mal-mozzjoni li ressaq Chris Said, tant li f'intervista fuq Radio Malta akkużah li telaq għal rasu u mhux qed iżomm mal-linja tal-partit, xi ħaġa li lil Delija qed iddejqu. Iżda wara li l-maġġoranza assoluta tad-deputati nazzjonalisti taw l-appoġġ tagħhom għall-mozzjoni, xi ħaġa li ġabet lil kap daru mal-ħajt, Adrian Delija kien kostret jitkellem favurija. Issa l-gvern qed jara li fuq mozzjoni tal-oppożizzjoni jidher li huwa favorevoli u allura nilqa' l-aħbar b'mod pożittiv. Fil-mozzjoni, Chris Said talab li jitwaqqaf borsa inkjesta li investiga l-allegazzjonijiet li kitbet fuq il-blog tagħha Daphne Caruana Galizia, fost oħrajn dwar il-kap Adrian Delija. Anke jekk mal-ewwel ċans li ġie irtira il-libelli u allura eskluda li toħroġ il-verità dwar allegazzjonijiet fil-konfront tiegħu, issa Delija bidel id-diska u qal li jaqbel li jkun investigat. Inti favur il-mozzjoni? Jiena favur li kwalunkwe investigazzjoni illi għandha ssir biex jekk ikun hemm xi allegazzjonijiet f'pajjiżna serji illi jixirqilhom li jkunu investigati għandhom jiġu investigati. Kif il-konfront tiegħek? Fil-konfront ta' kulħadd, la jien u laqqas ħadd muwa ola mill-liġi u jiena ma niddistingwix ruħi bħala li għandi kolli xi eżenzjoni jew xi privileġġ lilin minn kwalunkwe dubju li jista' jinħalaq. Bħalu issa qed jaħsibha id-deputat nazzjonalista Herman Schiavone li m'għandu l-ebda problema bil-mozzjoni. Inti għandek opinjoni taqbel magħha jew le? M'għandi l-ebda problema b'din il-mozzjoni. Mingħajr opinjoni mbagħad hemm Carmelo Mifsud Bonnici. Qed niddiskutuha, Sinjura. M'għandek opinjoni? Għalissa le. Il-web David Aġus ma ħassux komdu li jagħmel il-pożizzjoni tiegħu pubblika. Il-mozzjonijiet hemm proċedura kif isiru u jien ovvjament bħala web naħseb nafu l-proċedura, naħseb hekk għandhom isiru affarijiet. Jien ġasta sejt għandek x'opinjoni jekk taqbel jew le. Dak niddiskutuha fil-grupp u xekk. Thank you. Minna l-oħra d-deputat Clyde Pooley iddeċieda li jaħrab mill-mistoqsija. Taqbel mal-mozzjoni li ressaq Chris Said? Jiena naqbel li l-Kummissarju għandu jirriżenja malajr kemm jista' jkun biex nerġgħu nagħtu fiduċja. Dwar il-mozzjoni m'għandekx kumment? Chris Said, il-moħwar l-mozzjoni u l-kaġun ta' rebus ieħor fil-Partit Nazzjonalista ma kellu xejn xi jżid ma' dak li diġà qal.